L-inkonsistenza u l-kontradizzjonijiet fih dan il-Partit Nazzjonalista u l-proposti tiegħu f'din il-kampanji elettorali qed ikomplu jispikkaw. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali, il-kelliem ewlieni nazzjonalista għall-enerġija Mark Anthony Sammut iddikjara li l-istudji relatati mal-proposta deskritta bħala pompa tal-petrol fil-Mediterran għadhom mhux lesti. U saħansitra qal li dawn se jibdew isiru meta l-proġett ikun qed jitwettaq. Dan waqqa kompletament id-dikjarazzjoni preċedenti mill-kap nazzjonalista Elix Borg li ftit tal-jimilu għamel enfasi fuq il-fatt li dawn l-istudji huma lesti kollha kemm huma. Fil-konferenza fid-Dar Ċentrali il-ħamis, il-kelliem ewlieni nazzjonalista l-enerġija kien mistoqsi b'mod speċifiku mill-ġurnalisti dwar jekk il-Partit Nazzjonalista u se jippubblika l-istudji kollha relatati ma' din il-proposta. Meta pressat Sammut ammetta li l-istudji relatati mhumiex lesti, anki jekk il-pjan ġie ppreżentat lill-midja daqs li kieku komplut u lest biex jitlaq. L-istudji qegħdin isiru jiġu pubblikati fil-waqt illi għandhom ikunu pubblikati. Meta? L-istudji ambjentali jisiru meta jkun qiegħed ħajjiġi eżegwit il-proġett. Dan u kompletament bil-maqlub ta' dak li qal Elix Borg. Iva għandna l-istudji ġeotekniċi kollha lesti. Dwar din il-proposta nazzjonalista diġà tqajmu qatt ta' dubji dwar kemm jista' jitwettaq l-ispiża tiegħu u riskji kbar ambjentali u anki ekonomiċi.